The Local Traveller together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Heritage Malta. Mela dik kienet il-kappella issa deħlin ġo kamra oħra ma qabel ma nibkomplu hemmhekk in-nota l-ħxuna tal-ħajt. Fih xi metru, kważi ġiex metri. Kważi metru 80 fih kważi. Żgur. U anka kull imkien fejn tara għaliex għax hawn qegħdin ġo t-torri tal-palazz. Fejn f'dan it-torri kienu jinżammu ħanajdu ir-rikkezzi tal-ordni. Mhux ġast il-flus biss, imma r-rigali prezzjużi li kienu jaqalgħu li jirtu minn kavalleri stess, eċċetera. Li kollox tista' tgħid Kaxkar il-famuż Napoleon. Fit-torri kien hawn ukoll ix-xabla u l-ponjar ta' De Valette pereżempju. Ftemna fost mijiet jekk mhux eluf ta' affarijiet oħra. Konna nafu illi fil-palazz sa minn żmien il-kavallieri ġifieri kien hawn il-kollezzjonijiet. U saħansitra nbniet il-loġġa magħluqa kif inhi aktar tard intużat ukoll għal dawn il-kollezzjonijiet biex jifirxu hemm. Rajni opportuni li mill-kollezzjonijiet li kellna Heritage Malta nerġgħu nagħtu ħanajdu hekk toma x'kienet dan il-kabinetto di kurjożità. Kull palazz għandu wieħed x'kienet il-kwest tal-bniedem li kollezzjona l-affarijiet. Jieħu gost isib il-bebbux minn xatt il-baħar, jew jġiblu xi ħadd. L-irħamijiet u ġebel ieħor, affarijiet ta' arkeoloġija. Il-qrol ħaġa Maltija fil-Mediterran, ma tantx issiba fin-nord, għaw il-famuż kukkudril għaliex għax fil-kabinetto di kurjożità kien ikollok tliet affarijiet li huma emast. In-nejba jew tnejn tal-jonfant. Iva? Kukkudril u mumja. Issa mumja Eġizzjana m'għandniex għandna fil-kollezzjonijiet imma qiegħda tintuża għal skopijiet aktar relatati. Ta' interess għax anke l-pjanti kienu ta' kurżità din il-pittura. Jekk taqra l-leġenda taħta bit-Taljan u daqsxejn Latin, ġo xulxin. U illi balliju tal-ordni tal-Gran Master de Rowan fl-20 ta' Lulju 1786 il-pjanta mill-Amerika tal-Jukka. Issa qed ngħidu t-turretta tal-palazz. Fit-turretta kienu jinżammu għadna l-affarijiet rikki. Qed tara rixtellu Alla jbierku, minn hawnhekk hawn tara ċitla l fuq fejn kien hemm ukoll il-mint tal-ordni, imma aċċess ukoll għal dawn il-kmamar ishom sigriti, ishom safes, walk-in, fejn iżommu r-rikkezzi tal-ordni. Biex tikollok idea nitlu ftit hawn ġew. U kemm naraw tgħidli x'inhuma dawk. Dawk huma ċappetti ta' rixtellu. Kienu jingħalqu bibien tal-injam u bibien tar-rixtelli tal-ħadid. Iġifieri għas-sigurtà. Imma dal-imber kien Franċiżi sarquna ħajjin, kif ngħidu. Daqshekk, ħadu kollox. Mela, kif konna qegħdin ngħidu l-ħitan ħoxnin għax hawn it-turretta u niġu f'kamra vera li żar waħda li għandna l-pubbliku miftuħa. Biftita ma raxaw ħafna dekorazzjoni. X'kien l-użu tagħha dina? Dina setat kienet il-kamra tas-sodda tal-kampillan konventwali li kun qiegħed bil-lejl mal-Gran Mastru. Jista' jkun maħniex ċerti. Li aħna ċerti hu li għal-ħabta tal-1800 ġifri ftit snin qabel żgur ħanajdu hekk. Dina l-kamra flimkien ma' tnejn oħra li ħanaraw gallerija ġew impittra. Hawn elementi li juru li tpittru fi żmien il-Franċiżi. Għaliex għaddiju affarijiet ta' reliġjon jew x'għamlu l-ordni u daħlu temi
Is-soltu ma tantx kienu jintużaw, rari. Imma fi żmien il-Franċiżi, ħanna dak ir-Rivoluzzjoni Franċiża u ftit wara kienu the tops li huma pereżempju l-erba' kontinenti kif sibna ġod il-Kamra. Il-mitoloġija li hija kważi kontra r-reliġjon Kattolika. Imma l-kwistjoni hi li dejjem daħlet il-mitoloġija anke fi żmien ħanejdok il-kavallieri ma mhux eżaltata ħafna. Issa subdued. U għalhekk issemmit il-Kamra tal-erba' kontinenti. Għax sibna l-erba' kontinenti wieħed nejn tlieta u r-raba wieħed qiegħataw, jekk qed tinnota ġew ishom mibruxin u x'qaw żewġ emblemi oħra waħda qaw u l-oħra hawnhekk kbar illi ġew xi ħadd isu attakkom dak li ngħidulu damnazzjo memorja, isek jobbrox biex ma tibqax il-memorja. Jiġifieri kien is-soffitt kien baqa' jidher. Ġie restawrat, jiġifieri sar dak l-effert. Hawnhekk irridu nsemmu li minn dil-kamra il-qudiem l-oħrajn kienu jintużaw ħafna mis-salott, kamra tas-sodda, l-kappella u l-kabinet tal-kuża mill-kumitati tal-Parlament mis-snin 80 sa ftit ilu sakemm ħareġ il-Parlament minn hawn. Minn hawn il-qudiem kienu qishom l-uffiċċju tal-Prim Ministru fil-Palazz. Segretarji. Dakinhar l-aħħar li kienu intużati ġifieri. Eżattament. Bħala kamra din għaliex hija dedikata lill-Franċiżi. Interessanti għaliex. Ġieli ġuni nies fuqi u jgħidu li fejn qiegħed il-Gran Mastru fejn joqgħod. U mhux darba. Allura isek tieħu spunt tajt imkien ma spjegajna x'ġara mill-kavallieri fil-li ngħidu armerija u salott u sala tat-tron u dik u l-oħra. Il-flus tal-ordni minn fejn kien jiġu mit-taxxi tal-Maltin ħmerija. Imma mill-artijiet li kellhom fl-Ewropa. U qed ngħidu hawnhekk u jew se ngħidu aktar fil-front kif il-flus tal-ordni bir-Rivoluzzjoni Franċiża bdew jonqsu. Tajjeb, kif Napoleon beda jilħaq id-downfall tiegħu ukoll l-imblokk f'Malta u kif ġewwa Malta il-Franċiżi u wara l-imblokk u għandna portrait Ties of Futur, Karwana. Mbagħad għandek ir-Re kif daħlu l-Ingliżi. eżatt. Bol u law xitnej li ma kienu fil commissioners u mbagħad dak saru kol gvernatur u r-Re George III lil Maltin saħansitra tramlu petitions biex iżommna me taħt il-protezzjoni tiegħu. U interessanti il-mappa li hemm fidejh hemm il-pjanta tal-Belt kif qed tara, il-Belt Kapitali. Daw jaħasra għalaw damdima sew bil-blast fi żmien il-gwerra in-naħa l-oħra tal-palazz. Din hija l-Kamra tal-Ordni ta' San Mikiel u San George. U ma tistax ma tarahomx li San Mikiel daqsix. Daqshekk kull San U George. San George. Dax ġara, gvernatur Maitland ivvinta dil-ordni għal Maltin u n-nista Korfu. Korfu dak iż-żmien kienet l-Ionian Islands fosthom. Korfu kienu fi żejn l-Ingliżi. U dara li l-Maltin ħobbu l-ordni ta' San Ġwan ivvinta dil-ordni. Anka biex jippremja b'mod kavalleresk li dawk il-Maltin li qed jgħinu lill-Kuruna, li dawk il-Griegi tal-Ionian Islands li qed jgħinu l-Kuruna Ingliża. U di l-ordni, kif qed taraw dik uniformi u r-regalja tagħhom, tajjeb il-Maltin ikollok maġistrati mħalfin li jgħinu biex jagħmlu l-liġijiet anke għal ċertu kolonji Ingliżi. Għandna ritratti, inċiżjonijiet, pittura vera u għandna Malti wieħed lil Pisani li kien tabib. Florence Nightingale faħritu fil-gwerra tal-Krimea kemm kien u n-nies tiegħu umani mal-pazjenti u drat għax għandna ngħidu Florence Nightingale. Ħadet ċertu għaddejjat minn fuqu. Tajjeb. X'inhuma dawn it-tronniet kienu wieħed fis-sala tat-tron. U daqqa tara wieħed fir-ritratt is-sala tat-tron u l-oħor fis-sala tat-tapezzerija x'kienet l-affari. Da meta kien jiġi r-Re Malta rrid ipoġġi u r-reġina tiegħu. U dak appuntu dak li kienu. Daw l-aħħar li jużawhom minn tandem ħanajdu hekk kienet l-ummejta u reġina Elizabetta u d-Duka ta' Edinburgh. Elizabetta kienet poġġi fuq da tgħidli kif tafu għax għandu l-braiding iktar bunur u l-ieħor m'għandux. U s-siġġiet interessanti huma ta' din l-ordni wkoll u bl-ismijiet ta' min kienu l-kavallieri incumbent ħnajdu aktar dak is-siġġu. Issa l-aħħar kamra li ftaħna l-pubbliku hija bl-Ingliż jgħidha token display.
titratta l-Parlament, l-istorja tal-Parlament. Ok, li għamel ħafna snin hawnhekk u xejn fl-80s. Mill-1920 sa meta talaq fil-post il-ġdid. Hawnhekk għandna s-sejda tal-Speaker tal-Parlament tas-sebgħinijiet u Devonport u sedja mill-Parlament l-Antik tat-Tapestry Room. The Local Traveller, together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Heritage Malta. Għamel perjodu għawek li kien refugju għal dak li ngħidulu Kleopatra il-farfett ta' Tziju, farfett sabiħ immens. Mela, issa qed nieħu pjaċir illi ma' Arnold u ma' Jeffrey Sammur lejn wieħed mill-Lerien illi dejjem inħobb niġi u qatt kont naf x'jismu, u intom għattuli li jismu Ar iċ-ċomp. Ar iċ-ċomp.